Isma, se narak encounter. Intajba grazzi u inti? Tajba kif ta' sew, se narak encounter. Encounter. Encounter, li norganizzaw MCYN. Sewwa. Festival għazzazax u għal-gruppi kollha. Ħajkun hemm camping, workshops, talb, mużika. Ikel ħajkun hemm. Tej mhux ħaħaluk mill-ġuħ ja ħasra. Meta? Mill-ġimgħa 24 ta' Novembru sa 26 ta' Novembru. Naħsibha ħajkol ħallik tax. Taħsibha. Iva, naħsibha. Għadi kif tagħmel. Il-mamma mija. Għajdila. Għetlek l-istessir il-Malta Aviation Museum. Hemm xi link mitflok toqgħod ċempilli. Hemm is-social sta ta' Malta Catholic Youth Network jew nkella fil-website mcyn.org/encounter. Buli, issa vera ħallik ta' ċaw. Ġejja, taġa xi semmi l-iktar encounter. Mela hemm se tkun ukoll. Hemm ħankun. U inti? Semmikon ħuti jena fare Victor De Gabriele, ġiswita, u mux-xortijaj huwa nati irtiri, counseling, bżon, kompanjament, ħattijħu, xogħol pastorali. Fl-isem ta' missi, tal-iben, tal-Spiritu Santu, amen. Amen. Il-grazzja ta' Sita Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Missir u laqda fl-Ispiritu Santu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Naqraw mis-Salm, ħatassal it-talba tiegħi għandek mulej, għati widen għat-talba tiegħi. Itolbu l-Jehudi biex nissel fina spiritu ta' indiema. Assew nixtiju waħna noġbu lil-mulej tagħna, kunu ħabib tiegħu. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaffilna ġrubitna, jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla ħanin li tista' kollox, fit-tjubitek biet minna kulawċ biex nkunu ħilsa fir-ruħ u l-ġisem u naqduk bla xkiel ta' xejn. Dan li tolbuh bibnek Ġesu Kristu Sida li huwa Alla u mekejxu jissalta fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Erf. Waqt li ħemda ta' kwiet kienet taħkem fuq kollox u l-lejl kien jaqbes nofs il-mixja tiegħu, il-kelma setana tiegħek mit-tron tas-Sultan tas-sema niżlet bħal ġelliet qalil f'nofs dik l-art misħuta bix-xabla minsuna tad-digrit tiegħek li dejjem sod. Kif waslet, kullimkien imliet bl-imwiet, kienet għadha tmissma s-sema iju miexja fuq l-art. Il-ħolqien kollu b'kull ma sar mill-ġdid. Biex waqt li joqgħod bil-qima l-ordnijiet tiegħek l-ebda ħsara ma ssir lil uliedek.
Sħaba tefet dell fuq il-kamp tagħhom. Art nixfa deret ħirġa minn fejn qabel kien hemm l-ilma. Triq bla tfixkil minn ġol Baħar l-Aħmar u art tħaddar flok l-ilmijiet qawwija. Minn hemm għadda l-poplu kollu minn taħt kenn idejk, wara li ra l-emejjel tal-għaġeb. Kienu qishom żwiemel jiraw u ħrief jaqbżu waqt li kienu jfaħħruk mulej li ħlisthom. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali, ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Għannulu u doqqulu, x'għandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Flimkien, ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Qatel l-uliet il-kbar kollha ta' artom, l-ewwel frott tas-saħħa tagħhom. Ħareġhom mobbija bil-fidda u d-deb. Ħadd ma kien għajjien fit-tribù tagħhom. Flimkien, ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Għax ftakar fil-kelma qaddisa tiegħu u f'Abram il-qaddej tiegħu u ħareġ bil-ferħ lill-poplu tiegħu, bajjat ta' ferħ. Flimkien, ftakru fil-ħwejjeġ kbar li jagħmel il-mulej. Alla sejħilkom permezz tal-Evanġelu biex ikolkom sem fil-glorja ta' Ġesu Kristu. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal parabola lid-disċipli tiegħu biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu bla ma jaqtaw. Qalilhom kien hemm f'belt wieħed imħallef li la kien jibża minn Alla u lanqas iħabbel rasu minn ħadd. F'dik il-belt kienu waħda armla u kienet tmur għandu u tgħidlu għamilli ħaq kontra l-għadu tiegħi. U ma rridx u dam ħafna hekk. Issa mbagħad bejnu u bejn ruħu qal, mhux għax nibża minn Alla jew se nħabbel rasi min-nies, imma l-inqas għax din l-armla deqitni. Ħa nagħmlilha ħaq biex ma tibqax ġejja u sejra sa ma tifnini. U l-mulej qal, issimgħu ftit x'jgħid l-imħallef il-ħażin. Imbagħad Alla lill-magħżulin tiegħu li jgħidulu lejl u nar sejjer ma jagħmlilhomx ħaq, se joqgħod itawwal magħhom. Jien ngħidilkom li malari jagħmlilhom ħaq. Imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi? Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Jitlu l-buħut illum b'dan il-qari. L-ewwel qari mill-ktieb tal-erf. U jitkellem fuq kif Alla fil-erf tiegħu ħeles lill-poplu tiegħu mill-Eġittu. Mill-jassar tal-Eġittu u għaddihom għal ġod deżert. U għand aħna wkoll ħuti hekk jitolbu mulej li iħaddem l-erf tiegħu fina. Illum hekk għamlu ħallew l-erf ta' Alla jmexxihom. Ħafna drabi aħna ħallu ma rridux jgħidu l-erf tagħna stess li jmexxina. U aħna nafu l-erf tagħna fejn wassal. Nafu aħna anki tibħalna nitolbu ħafna ħuti għaliex il-poplu tagħna nieqes ħafna mill-erf. Fittex l-erf ta' din id-dinja biss. Li huwa l-erf ta' din-dinja nafu x'inhuwa ġid u l-kidba l-ġid, l-onuri u l-poter. Dawn huma tliet tentazzjonijiet kbar tagħna ta' kull wieħed u tal-poplu kollu. Allura nitolbu mulej għatina l-erf tiegħek. Nixtiequ aħna nissimgħu l-erf tiegħek, aħna nafu tatina inti l-erf tiegħek
waħna mulej nixtiequ nisimgħuh għal dan nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu koħuti bil-banċeru tal-lum. Fitkellem dan il-ġessu jtina din il-parabola, jgħidu wara, meta il-mulej kull ma jgħidina itolbu, u għahna anki l-iskrittu għek tispiċa ejja mulej, ġessu. U għahna jgħidukuna nismela dejjem nixtiequ dan il-mulej. Aħna tafu intom xi ġriedna li nintilfu fl-ħwejjeġ ta' issa u ninsew lill-mulej. Benti aħna hu tidin li mulejja tieġa jiġi id-dawrilna ħassitna biex jedek lejn is-sema, lejn il-futur barra minn din id-dinja fis-sessin ukoll. Li aħna fodi maħniex għalaw. Għallu għedna ħarsu l-lem u nafu li dana u l-imħallef tagħna l-mulej Ġesu se jkun l-imħallef tagħna, dak li miet għalik ikun l-imħallef tiegħek. U għalhekk aħna hu anke ħarsu quddiem bil-fiduċja, bil-paċi, bis-slim, bil-ferħa. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tabu kowti Madonna anki taqaf magħna tinterċedi għalina. Issima għalik Marija bi grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti forsi n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itla palina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Mulej Alla tagħna, aħna nirringrazzawk li inti oġbok taħlaqna. Tiggwidana inti permess tal-Ispiritu Santu. Ħannimxu fuq it-triq li huwa il-mulej Ġesu, triq li twassal għal għandek. Lilek mulej dejjem infaħruk u nberkuk, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bis-slim mulej lejn is-sagrifiċċju li serin nofrulek biex naqilgħu btieba qaddisa il-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfa' qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Qatt li xejn ma taħtieġ it-tifħir tagħna inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax hekk il-ġieħ li nagħtuk ma jżilek xejn fik innifsek, imma lina jiswina għas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissiebħu maqtajja tal-anġli fejn kbir infaħruk u intennulek.
Addis, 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 milli Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewit, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smewit. Addis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qudussija. Għaddes għalek nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex issiru għalina il-ġisem qudiem tas-Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħar ħobs ratlek il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol balik laħal kalċi, reġrat il-ħajr, tal-disċipli tiegħu qal, ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti dan u l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mowt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin tas-Sidna Ġesu Kristu. Nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċċa kontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna b'ġisem wieħed lina li neħdu sem mill-ġisem u mid-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar kol fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza Ommalla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apposti u l-Qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li maħħa minn faħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla mis-sili tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jaħuti issa ntolbu mis-sirna, talba tal-mulej, issir issa wkoll it-talba tagħna. Missierna li jint fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u daħħalniex fit-triq, iżda ħlisna mid-deni. Eħlissa nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fis-smina biex inkunu ħilsa dejjem bid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna bil-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apposti tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha simulaqda li jintrid fiha illi tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ingħatu paċi sali xulxin. Ġisem flimkien mad-dem tas-Sidna Ġesu Kristu,
ikun jiswew lina li se nitqablu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-dubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu eben Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qadis tiegħek aħlisna meħtijietna kollha minn kull ħażen. Żomra dejjem fidili lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfirdu minnek. Danu ħaruf Talla, danu li jneħħi d-dubiet tad-dinja. ħajnin dawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem u d-dem ta' Kristu ħarsu. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Naraw mill-Vanġil ta' San Luqa, il-disċipli għarfu l-mulej Ġesu fil-qsim tal-ħobs. Għarfuh dan il-mulej daħal f'qalbu fil-qsim tal-ħobs fl-Ewkaristija. Ikfina wkoll. Nitolbu. Nirraddu lek ħar mulej għat qalbina b'qazza li bija saħħaħtna, għax bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema, hekk ukoll fit-tjubitek għatina l-Ispiritu għall-istijek biex tibqa' fina salaħħa il-grazzja ta' ħajja sinċira. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej ma'kom. u miegħek ukoll. U jberikom Alla li jista' kollox il-Missi, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Issa nibqgħu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu in-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati minn l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Presidenta tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tana, isma tabtana, sejna u għafmana. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kim il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Maria Santissima, orina inti jomna, għalik isma tabtana, tissu li twilet għalina u rritu kub li nebħana. Oġi surtija jaffina d-dubitna, eħlista minna tal-infern, Ħuġġenna l-ebeħ kollha speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn taħnina tiegħek. Ħalli sawt illum il-issib mister tal-feħ. Nikkonsidraw u nikkontemplaw. Nikkontemplaw li Madonna tisma' l-anġu. Mistina li jint bismewiet itqaddis ismek tiġi saddati jkun li titint kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għaffrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Stima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Stima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Jistima lik Marija bi grazza memlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistima lik Marija bi grazza memlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistima lik Marija bi grazza memlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina inti omna, għalik ismat tabtana, Ġesu twilet għalina ritiku li benti bħana. O Ġesu tijaj, għaffirna d-dibitna, għalissa minna tal-infern, u ġenna li beħkollu, speċament dak li l-akt għandhom bżon taħnina tijaj. Konsidraw, kontemplaw, il-Madonna Ġesu li l-Elisabetta, il-Madonna għet il-ġor li Ġesu, Elisabetta il-ġor, li San Ġwan Battista, prekursur ta' Ġesu. Missina li jinti bis-smewiet jitqaddis ismek tiġi sadnatek ikun li t-tint kif is-sema hekk daflar. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna palma naħfru minnu ħati għalina u la d-daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Jistima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Jistima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġiftijek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina inti omna, għalik ismat tabtan, Ġesu twilet għalina ritiku li benti bħana. O Ġesu tijaj, għaffirna d-dibitna, għalissa minna tal-infern, u ġenna li beħkolla, speċament dak l-akt għandhom bżon taħnina tijak. Kittel misterju Ġesu twilet fl-għadda Betlem. Mri Ġesu li jixtiet twilet mux tant fl-għadda Betlem, issa imma fil-qalb tijak. U jtolbu hija twilet fil-qalb tijak. Missina li jint bis-smewiet jitqaddis ismek tiġi sadnatek, ikun li t-tint kif is-sema hekk daflar. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la d-daħannix fit-tiġrib,
iżda ħlisna mid-deni. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina inti jomna, għalik ismat tabtan, l-Istuit wilet għalina ritiku il-Liben tija bħana. Oġi sutije għafina tbidna, dissa minnata nifem, u ġenna li beħkolla speċament dak l-akt għandhom bżon taħmina tijak. Konsidraw u kontemplaw f'Rabi Misterju. Għana Ġesu, maħut il-Madonna u San Giuseppe il-Tempju, jiġi prezentat l-Alla, il-Missier tijaw stess. U għana u kol, li naqdu ma dan Ġesu, ixtiju għana u kol nkunu tal-mulej Alla tagħna. Missina li jinti bismewiet itqaddis ismek li ġisadnatek, ikun li t-tien kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la d-daħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Istima lik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijaj Ġesu.
Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina inti omna, għadik ismat tabtana, Jessu twilet għalina ritiku li bentija bħana, o Ġesu tijaj għafilna t-bitna, aħlissa minna tal-infern, u ġenna li meħkolla speċament dak l-akt għandhom bżon taħnija tijak. ħames misterju, nikonsidraw, kontemplaw, il-misterju meta Ġesu jibqa' fit-tempju biex jagħmel ix-xogħol tal-missier. Madonna ma tifhmuhx imma aħna tifhmuh. Jagħmel ix-xogħol tal-missier u aħna wkoll nixtiequ mulej nagħmlu x-xogħol tal-missier tiegħek u tagħna. Missierna li inti fis-smawiet itqaddis ismek tiġi satnatek ikun li trid kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Nistima għalik Marija bi grazzja mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina inti omna, għalik ismat tabtana, Ġesu twilet għalina ritiku li bentija bħana, o Ġesu tijaj għafina t-bitna, aħlissa minna tal-infern, u ġenna li bekolla, speċament dak l-akt għandhom bżon taħnina tijak. Slima għalik sultana, taħnina, ħajja, ħlewa u tamatana, slima għalik, li l-ek najtu għalli xaħna t-rufnati u li teva, li l-ek nitnidu aħna li nibku nolfu f'dan l-witta dmuħ.
ejja mela avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. U rina wara dan it-tirriframent li Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġi Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa u bżonnijiet tiegħu missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Issima għalik Marija bi grazza mimlija mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju, għatjom u mulej il-Missier ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistieħu ma fil-paċi. Ammen. Tanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Ben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Sini tam qazza Alla wieħed. Ħenna lina. Qazza Marija. Itlob għalina. Qazza Malla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xebbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-Grazza Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull faħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollu ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-feħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Keba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnistra minnaħ l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itla palina għaddisa Malla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati lilna għaddeja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlussin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħal għalina fit-taqbila kunin tlajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa.
int laqba forsi qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerreb fid-dinja għat-terfiet tal-erbieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, sima lik ħarris tal-feddej u barus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawem bħala raġel adult. Għadder Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għalana grazzja il-ħnina u l-kuraġġ u ħarista minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Rocco, Itlob għalina. San Paul Messina, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddissin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fil-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbirka kbira Malla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-luk glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Parus kastissimu tagħha. Imbirek Alla fl-anġi bil-qaddisin kollha tiegħu.